Id-Deputat Nazzjonalista Tony Abela ma ddikjarax fid-dikjarazzjoni tal-assi tiegħu is-sehem f'kumpanija ma' traffikant ta' droga li fl-aħħar xhur kellu sentenza ta' ħabs fil-konfront tiegħu ikkonfermata mill-Qorti tal-Appell Kriminali. Abela huwa wieħed mill-iktar deputati ġodda ta' Simon Busuttil għax daħal fil-Parlament ftit ta' xhurilu u dik tal-aħħar ġimgħat kienet l-ewwel dikjarazzjoni tal-assi tiegħu wara li rritorna fil-Parlament. Dikjarazzjoni tal-assi li reġgħet tpoġġietu bħala wieħed mill-iktar deputati li għandhom ġid fil-Parlament Malti. Madana kollu jispikka x'naqas milli jinkludi Tony Abela fid-dikjarazzjoni tal-assi tiegħu. Minn stħarriġ tal-ġurnal Kulħadd jirriżulta li Tony Abela għad għandu ismu jidher fuq ir-reġistru tal-kumpaniji tal-Awtorità Servizzi Finanzjarji ma' ċertu Andrea Zammit, magħruf aħjar bħala Indri Zammit. Zammit kien weħelt 18-il sena ħabs brabta ma' traffikar ta' droga fl-2010 u li ma' sentenza kienet ikkonfermata f'Jannar ta' din is-sena. Dan f'sentenza studjata li analizzat kemm huma serji l-akkużi li tagħhom instabħati issieħeb ta' Abela fin-negozju. Fil-fatt Abela u Zammit huma 2 minn 5 sidien ta' Ayaka Fishing Company Limited u skont it-tarif tal-MFSA bejniethom għandhom nofs l-isma tal-kumpanija. Meta snin ilu ħarġet għall-ewwel darba fil-beraħ l-aħbar dwar din il-kumpanija bejn dak li kien membru tal-kabinett u kanvażer tiegħu, kien intqal li l-Ayaka Fishing Company Limited kienet se tkun likwidata. Iżda sal-lum m'għadha tidher bħala kumpanija reġistrata mal-MFSA, b'hekk minn għada stess tista' taqbad tkompli tinnegozja. Minkejja dan Abela ħbija mid-dikjarazzjoni tal-assi tiegħu. Interessanti kif Tony Abela qatt ma ddikjara s-sehem tiegħu f'din il-kumpanija la meta kien fil-kabinett u lanqas illum bħala membru parlamentari. Abela li llum huwa deputat mingħajr settur li jitkellem fuqu jibqa' magħruf bħala deputat li joħroġ 20,000 ta' euro mill-but fil-kampanji ġbir ta' fondi. Saħansitra kien ukoll teżorier tal-Partit Nazzjonalista b'aċċess għal JS List. Iben Tony Abela Sam illum huwa kandidat tal-Partit Nazzjonalista.